بارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدانينا قد بالجسم تبنك هاي فين ملي محبة Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Robert Ferranda. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, int nissiltna mill-ġdid bil-mamudija biex tajtna il-ħajja tal-grazzja u woġbok is-seddaq biex nistgħu niksbu il-ħajja ta' dejjem. Ibqa' mexxina l-qudiem sa ma naslu fil-milja tal-glorja. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm disċieplu jismu Timotju b'mara Ludija li kienet temmen, imma li missieru kien Grek u kellu fama tajba mal-aħwa ta' Listra u Ikonju. Pawlu ried jieħdu miegħu għalhekk qabat u għamillu iċ-ċirkunċiżjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi għax kollha kienu jafu li missieru kien Grek. Huma għaddejjin mill-bliet bdew jarfuhom bid-digreti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalemm u jħeġġuhom biex iħarsuhom. Hekk il-knejjes kienu jitwettku fil-fidi u jiżdiedu fl-att kuljum. Qasmu mbagħad il-Friġja u l-art ta' Galazja għax l-Ispiritu Santu ma ħallihomx ixandru l-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Misja, ippruvaw jidħlu f'Bitinja, imma l-Ispiritu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew minn Misja u niżlu Troas. Bil-lejl Pawlu kellu viżjoni, ra raġel mill-Maċedonja wieqaf jitolbu hekk, ejja l-Maċedonja u wenna. Ma li rad il-viżjoni malar fittixna nitilku lejn il-Maċedonja għax fimna tajjeb li Alla kien sejħinna biex immorru nxandrulhom l-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Għajtu bil-ferħ il-mulej nies kollha tal-art. Għajtu bil-ferħ il-mulej nies kollha tal-art. Għajtu bil-ferħ il-mulej nies kollha tal-art. Għaqdu bil-ferħ l-mulej, idħlu quddiemu bana ferriħi flimkien. Għajtu bil-ferħ l-mulej nies kollha tal-art. Kunu għafu li Jahwe u Alla u ħalaqna waħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ l-mulej nies kollha tal-art. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Għajtu bil-ferħ l-mulej nies kollha tal-art. Jekk iġobkom inkom bil-wieqfa. Alleluja, alleluja,
Alleluja. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li bagħtitni qabel ma bagħtet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li huwa tagħha. Iżda billi m'intomx ta' d-dinja, għax jien ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Ftakru fil-kliem li jettilkom, il-qaddej mhuwiex akbar minn sejdu. Jekk jippersegwitaw lili għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu l-kelma tiegħi għad iħarsu tagħkom ilkoll. Imma dan kollu għad jagħmluhom minħabba f'ismi għax huma ma jafux lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu eżies anke l-istess kelma, Vanġelu, tfisser bxara tajba, aħbar tajba. U għalhekk f'dan il-Vanġelu meta qegħdin nisimgħu Ġesu qed jgħidilna ċaru tont id-dinja tobodkom, ara ma nħallux lil dan il-Vanġelu ibeżżana. Ġesu qed jgħidilna dan il-kliem għax iħobbna. Għax irid li l-ferħ tagħna ikun sħiħ. Ma ninsewx dan id-diskors qiegħed jgħidu Ġesu fl-aħħar ċena. Hawnhekk Ġesu qed jibda jurina fejn twassal l-imħabba tiegħu, dik li hu jinsa lilu nnifsu u jagħti ħajtu għalija u għalejk. Għax irid li jiena u int ikollna il-paċi tiegħu f'qalbna. Għaliex id-dinja tobodni? Jew aħjar x'inhu x-xogħol tad-dinja? Ma ninsewx din il-ġlieda bejn id-dinja u Ġesu, bejn id-dlam u id-dawl, bejn dawk li huma ta' Kristu u dawk li mhumiex. Din hija tipika ħafna fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Mhux ta' bxejn li anke l-ewwel kapitlu, l-ewwel ftit frażijiet li jikteb Ġwanni, meta jiġi biex jgħid u jħabbar it-twelid ta' Kristu jgħidilna ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Ġie id-dawl u id-dawl qeleb id-dlam. Għaliex għax jiddependi kollox eżies minn min inħalli imexxini. Fil-ħajja tagħna il-kol kemm aħna għandna bżonn ta' gwida. Miskinu min jaħseb li jaf kollox. Miskinu min jaħseb li kapaċi jfendi għar-rasu. Id-dinja dik tipprova itnaħħal f'moħħi u f'moħħok li jien kapaċi nfendi għar-rasi, li m'għandi bżonn il-ħadd, saħansitra lanqas bżonn ta' Alla. Għax jekk iddaħħal dan f'moħħi, ifisser li rebħitni. Għax imbagħad tibda tmexxini jien u mhux jien. Imma jekk jien nintelaq f'idi fil-kelma ta' Ġesu, il-kelma ta' Ġesu tigwidani. U għalhekk il-mulej Ġesu qed jgħidilna ċaru tont. Ibqgħu f'imħabti. Avolja ħataraw min jipprova jfixkilkom, ħassibu fil-ħajja tagħkom min irid jeqtek minn miegħi. Dan huwa l-kliem, id-dinja tobodkom. Id-dinja tipprova tkisser ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla.
ejjew nintelqu fidejh, ejjew inġeddu l-fidi tagħna fih, ejjew nitolbuh u ngħidulu mulej kun inta għalina tassew it-triq, il-verità u l-ħajja tagħna. Fil-waqt li rresqu it-talbit tagħna nitolbu u ngħidu flimkien bil-qawmien ta' ibnek mulej salvana, bil-qawmien ta' ibnek mulej salvana. Nitolbu biex il-Knisja tissaħħaħ fil-fidi u tikber fil-att ta' dawk li jemnu fi Kristu. Nitolbu. Impoġġu friġlejk mulej lis-saċerdot il-ġdejt Matthew Bajjada, imlieħ bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jaqdi lilek fil-Knisja tiegħek u għati l-qawwa liż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll jarfu jwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex l-isforzi kollha li qegħdin isiru biex tintemm il-gwerra bejn l-Ukranja u r-Russja iseħħu ħalli jekk kull bniedem jgħix fil-paċi u s-sliem. Nitolbu. Impoġġu friġlejk mulej ġesu bl-interċessjoni ta' Omna Marija il-familji kollha tagħna. Kompli jindberikom, għamel li huma ma jaqgħux għal biżat li tqajjem fina id-dinja, imma jarfu jibnu il-ħajja familjari tagħhom imdawla mill-kelma tiegħek. Nitolbu. Tolbuk mulej għal morda u dawk kollha li jduru bihom, għamel li huma jħossu il-faraġġ u l-preżenza tiegħek. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna nitolbuk biex id-dinja kollha temmen f'dak li jintibat ibnek Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġle l-altare tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistqoqlok hawnatu. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallejna ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna
sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jeħuti, impoġġu verament il-fiduċja tagħna fil-missier li batilna lill-ibnu biex ikun il-raj tagħna, biex il-kelma tiegħu iddawwa lid-dlamijiet tagħna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi
la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja.
nitolbu. Xerrid dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jint salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu il-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jew ngħidu tlieta f'Amarietek impoġġu f'riġlejn Omna Marija llum partikolarment il-morda tagħna kif ukoll l-emigranti Maltin u Awċi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, tal-awtal.